Kienet meqjusa bħala suċċess il-konferenza importanti li nżammet f'Berlin u li ddiskutiet il-qagħda attwali fil-Libja. Għal din il-konferenza attendew ta' mexxejja u ministri ta' stati Ewropej u oħrajn li għandhom rabta mal-Mediterran. Preżenti kien hemm ukoll il-Prim Ministru Britanniku Boris Johnson ftit jiem biss qabel ma pajjiżu joħroġ mill-Blokk Ewropew kif ukoll il-President Russu Vladimir Putin. Iżda minkejja l-importanza tal-konferenza u l-fatt li pajjiżna u l-eqreb ġar tal-pajjiż Afrikan għal xi raġuni l-Prim Ministru Robert Abela u l-ebda Ministru Malti ieħor ma kien fost il-mistednin. Taħt it-tmexxija tal-Kanċelier Ġermaniż Angela Merkel fil-konferenza l-pajjiżi preżenti qablu dwar il-ħtieġa ta' soluzzjoni politika minflok azzjoni militari. Kien għalhekk spjegat Merkel li l-pajjiżi kontribwixxew f'diskussjoni kostruttiva għalkemm irrikonoxxiet li bekk ma solvewx il-problemi kollha. Sa dan it-tant il-militanti leali lejn il-ġenerali Khalifa Haftar ibbombardjaw l-inħawi tal-kapitali Tripli u kisru l-waqfim mill-ġlied eżatt wara l-konferenza internazzjonali tal-Ġermanja. Iż-żoni ta' Tripli damu jidwu bil-ħsejjes tal-isplużjonijiet sa kmieni it-tnejn filgħodu. L-isparar kien ikkonċentrat lejn ir-reġjun ta' Salah al-Din fin-nofsinhar ta' Tripli.